War nofsinhar tajjeb li kulħadd. Irġajna qegħdin iltaqgħu biex nagħtikom update fuq is-sitwazzjoni dwar il-COVID hawn Malta kif ukoll il-każijiet li qiegħed ikollna. Il-bieraħ għamilna 304 test u minn dawn ħarġu 17 il-każ li huwa pożittiv. Bekk issa tlajna n-numru totali ta' każijiet ta' 107 każijiet. Bħalma konna qegħdin nispjegaw dan huwa numru li aħna qegħdin nistennew li dejjem jibqa' tila, lan tagħna huwa li dan in-numru kif ikun tila dejjem nippruvaw nikkontrollaw kemm nistgħu bl-għajnuna tal-miżuri li ttieħdu imma wkoll bl-għajnuna li tagħtu intom fil-mezzi dawk il-parir minnhom li huma relatati ma' safar barra minn Malta u dawn dejjem qegħdin naraw li bil-mod il-mod jissa jibdew jonqsu għaliex issa nafu li s-safar ukoll twaqqaf. Kellna każ ta' mara Maltija ta' 61 sena li din ma sifritxi però kellha kuntat ma' cluster ieħor li konna rapportajna qabel li kien relatat ma' safar barra minn Malta. Każ ieħor ta' raġel ta' 19 sena, Malti, li dan kien sifer in-nord tal-Italja bejn il-1 u 8 ta' Marzu, kien qiegħed kwarantina mit-8 ta' Marzu lil hawn u ħarġulu s-sintomi fit-19 ta' Marzu bis-sola. U allura dan huwa każ ieħor li huwa linked ma' cluster ieħor li huwa relatat ma' safar lejn l-Italja li kellna qabel. Kellna mara Maltija ta' 56 sena li din kienet l-Ingilterra bejn id-29 ta' Frar u 17 ta' Marzu u ġiet lura u Malta fl-20 ta' Marzu bdiet bis-sintomi ta' ġeħ ta' rasijiet u deni u ma kellix kuntatti ma' nies oħra ħlief żewġ membri oħra tal-familja id-dar tagħha. Każ ieħor ta' raġel Ingliż ta' 56 sena u kif ġie lura qiegħed fuq it-titjira aħna bħalissa għaddejjin bil-contact tracing ta' nies ta' fuq it-titjira. Il-bqija ma kellux iktar kuntatti ħlief relativ ieħor li jgħix miegħu id-dar. Kellna żewġ każijiet li huma koppja, waħda Maltija ta' 32 sena u r-raġel kien ta' 30 sena li huwa Taljan li dawn jgħixu hawn Malta, però marru Spanja propju Madrid bejn is-7 u l-10 ta' Marzu u bdew bis-sintomi fil-15 ta' Marzu. Allura hekk għandna każ ieħor li żewġ persuni kienu relatati ma' safar barra minn Malta propju fi Spanja. Każ ieħor relatat ma' safar kien ta' Malti li ta' 28 sena li dan propju jgħix l-Ingilterra, però kif kienu ħajtwaqfu l-flights ġie lura lejn Malta u beda bis-sintomi fi 17 ta' Marzu u l-persuna kien qiegħed f'kwarantina allura hekk aħna għandna każ li huwa kontrollat u ma kienx hemm nies oħrajn li kienu esposti. Aħna qegħdin nagħmlu wkoll contact tracing ta' fuq dan il-flight peress li u kellu s-sintomi waqt li kien qiegħed fuq il-flight. Għandna każ ieħor ta' marra mill-Irlanda li għandha 60 sena li hija residenti hawn Malta. Din ma sifritx, però mill-li qegħdin naraw kienet dil-persuna kienet imsifra, kienet qiegħda f'diversi postijiet madwar id-dinja kien qiegħda ddur u din ġiet lura fl-14 ta' Marzu u bdiet bis-sintomi fl-20 ta' Marzu. Kellha sola, deni u grizmeja juġawa. U l-fatt kien tajjeb li din il-mara meta ġiet lura kienet kwarantina mandatorja, ġifi dan huwa każ ieħor fejn din il-mara kienet imsifra barra minn Malta. Kellna raġel ieħor li huwa Malti ta' 56 sena li ma sifirx, però kellu kuntatti fuq il-post tax-xogħol ma' persuna oħra li kien imsifer u dan konna qabadnieh propju bil-contact tracing li aħna qegħdin nagħmlu. Għandna raġel ieħor ta' 40 sena li huwa Malti li beda bis-sintomi fis-16 ta' Marzu
u kellu kuntatt ma' żewġ każijiet li diġà konna nafu bihom li huma pożittivi fil-familja tiegħu u dan il-każ kien relatat ma' safar barra minn Malta. B'hekk dawk huma l-10 każijiet ġodda li kellna llum li kienu relatati ma' safar barra minn Malta. Bħalma konna qegħdin naraw ukoll issa għandna każijiet li huma relatati ma' trasmissjoni lokali u s-7 każijiet l-oħra minn dawn is-17 huma relatati ma' local transmission. Għandna marra Maltija healthcare worker ta' 32 sena li ma kellix l-ebda travel history u fil-contact tracing tagħha għandna żewġ membri tal-familja u għandna wkoll il-persuni li kienu fuq il-post tax-xogħol pers li bdiet bis-sintomi u aħna ħadna ġurnata qabel ukoll biex aħna nieħdu l-extra precautions biex inkunu żgur li ma jkunx hemm nies li jkunu qegħdin hemm bil-virus u ma naqbduhomx. Għandna ukoll raġel Malti ta' 34 sena li dan ukoll ma kellux history ta' safar, beda bis-sintomi fis-16 ta' Marzu bi griżmeħju ġew tuħ ta' nifs u peress li ma kellniex minn fejn setaħa dawn il-virus, aħna bdejna l-investigazzjoni tagħna u anka qegħdin nagħmlu il-contact tracing tal-post tax-xogħol u anka ma' nies oħrajn tal-familja tiegħu, però nafu li hu ġieli jkollu kuntatti ma' barranin. Għandna każ ieħor ta' mara Ukrajina li tgħixha Malta li għandha 38 sena ma kellha l-ebda travel history u bdiet bis-sintomi fit-22 ta' Marzu u nafu li din il-persuna tkun f'kuntatt regolari ma' barranin fuq il-post tax-xogħol tagħha. Mara oħra ta' 52 sena li bdiet bis-sintomi fis-7 ta' Marzu ma kellha l-ebda safar barra minn Malta u ma kellix kuntatti ma' nies li taf li kienu simptomatiċi u allura aħna qegħdin nagħmlu l-contact tracing fuq il-post tax-xogħol u anka tal-familji li huma f'kuntatt magħha. Għandna 3 każi li huma relatati ma' xulxin ukoll li dawn huma każ ta' local transmission fejn għandna tfajla ta' 14 sena u mara ta' 49 sena u raġel ta' 21 sena u dawn aħna qbadnihom il-contact tracing tagħna fejn nafu li kien hemm każ li kien pożittiv li ma kienx relatat ma' safar u allura dawn it-tlieta huma 3 każijiet oħra bekk dak il-cluster ta' każijiet issa tela għal 5. Dan huwa rendikont tal-17 il-każ li kellna propju ġodda milli għamilna l-bieraħ. Bħalma tafu aħna l-istrateġija tagħna hija kemm jista' jkun li nbedu l-poplu Malti il-bot minn dan il-virus u dan qegħdin nagħmluh b'diversi modi. Waħda minnhom hija l-iktar social distancing fejn qegħdin nitolbu lin-nies kemm jista' jkun ma joqgħodux qrib ta' xulxin, ma joħorġux, speċjalment l-anzjani. U għamilna wkoll il-miżuri li kienu proporzjonati skont is-sitwazzjoni fejn għalaqna l-iskejjel naqqasna l-mass gatherings. Il-bieraħ ukoll ħabbarna li aħna qegħdin inwaqfu organized events biex hekk kemm jista' jkun jitnaqsu n-nies li jkunu ma' ġemm xulxin. Qegħdin nagħmlu enfasi fuq it-telework u għalhekk nagħmel l-appelli lill-employers li fejn jistgħu jagħtu telework ħalli n-nies jkun jistgħu jibqgħu għaddejjin bix-xogħol tagħhom imma ma jkunx hemm kuntatt ma' xulxin kemm nistgħu. U anke l-bieraħ permezz ta' liġi oħra aħna waqqafna dawk is-servizzi u anke r-retail ta' prodotti li mhumiex daqshekk bżonn jużi. Dan huwa kollu li qegħdin nagħmlu vera ma tixtieqx tagħmel dan l-affarijiet, però s-saħħa tiġi l-ewwel u importanti li aħna nżommu l-poplu Malti li jkun protett minn dawn il-viruses. L-istrateġija tagħna hija ta' containment, għadna għaddejjin bil-containment phase fejn aħna rridu nibqgħu kemm jista' jkun nidentifikaw il-każijiet kemm jista' jkun kmieni, dawk il-persuni nagħmluhom f'iżolazzjoni, contact tracing u kwarantina. Dan huwa essenzjali hija ħidma li iktar ġiet pruvata li tista' taħdem u tikkontrolla s-sitwazzjoni u fil-fażi li Malta qiegħda fiha. Infatti, n-numru ta' tests li għamilna għaw Malta huwa għoli ħafna l-proporzjon tal-familja u l-familji li għandna u anka tal-popolazzjoni tagħna. Li għamilna 3,000 l-istil ta' ħajja li issa rridu naddattaw issa aħna għaliex nafu li din sitwazzjoni li ħaddum ftit fit-tul, però
il-bniedem jaddatta għal sitwazzjonijiet li jkunu u importanti li aħna nitalmu biex inkomplu bil-ħajja tagħna ta' kuljum, però kemm jista' jkun aħna dejjem inżommu f'kuntatt biss ma' dawk in-nies li qegħdin fil-familja tagħna. U nappella wkoll li kemm jista' jkun inżommu b'saħħitna li fejn nistgħu nagħmlu attività fiżika anke fid-dar tagħna u niklu ikel tajjeb ħalli nżommu ruħna b'saħħitna. Għaliex li nafu hija li dawk in-nies li huma iktar vulnerabbli li iktar għandhom mart kroniku huma dawk in-nies li jistgħu jkollhom komplikazzjonijiet jekk jaqbadhom dan il-virus. Grazzi. Dan il-cluster li semmejt ta' 5 huwa cluster familjari, huwa cluster brabta ma' xogħol, u kemm hemm persuni involuti li huma fi kwarantina. Sussegwentament, x'miżuri qed tistennew li żidu f'daw il-ġranet li ġejjin għal containment u forsi l-aħħar żvilupp dwar il-persuna li jinsab għadha kritika fl-isptar. Mela, il-cluster ta' 5 kien cluster fejn ma kienx relatat ma' safar, l-ewwel każ li kellna ma konniex sibna li kellhom kuntatt ma' safar u anqas li kien sifer il-persuna u dawn huma kollha membri tal-istess familja. Il-mistoqsija dwar jekk hemmx miżuri. Mela, il-miżuri aħna bħalma qegħdin naraw qegħdin noħduhom proporzjonalment. Jiġifieri aħna bdejna fejn kien hemm l-iktar nies li jistgħu jiltaqgħu flimkien. Fejn bdejna bil-mass gatherings, fejn dawk il-mass gatherings li huma kbar barra minn Malta, barra fil-komunità naqasnihom. Naqasna wkoll il-każijiet billi aħna kemm jista' jkun naqasna n-nies li jiltaqgħu flimkien, għallaqna l-iskejjel, tajjeb, waqafna l-flights, dawn huma kollha miżuri dejjem għaddejjin bihom. U aħna qegħdin naraw li kemm jista' jkun jekk in-nies ikun jistgħu jobdu ma' dawn il-miżuri u anke r-rakkomandazzjonijiet li għandna, hemmhekk nkun nistgħu nikkontrollaw is-sitwazzjoni. Il-cluster familjari huwa n-nies f'kwarantina huma fil-familja anke n-nies tal-kwarantina naraw aħna min ikunu nies li kienu f'kuntatt. Ġifieri f'dan il-każ ikunu n-nies li kunu qegħdin fil-familja tal-persuna. U saqsejt mistoqsija dwar il-qagħda tal-persuna. Il-persuna għadu jinstab tajjeb ħafna, tajjeb aħna qegħdin insegwu s-sitwazzjoni tal-persuna u tajjeb ngħidu wkoll li hemm link tajjeb ħafna bejn il-public health it-tobba li qegħdin jaħdmu propju minn hawnhekk tajjeb biex aħna nkun nistgħu nibqgħu insegwu wkoll is-sitwazzjoni tal-persuni kemm klinikament għaliex la darba l-persuna mbagħad joħroġ mill-isptar, aħna mbagħad blajnuna wkoll tal-kura primarja nkun nistgħu nibqgħu insegwu wkoll kemm il-qagħda klinika tal-persuna fil-komunità blajnuna tal-primary care. Imma aħna wkoll nibqgħu insegwu min-naħa ta' saħħa pubblika biex nassiguraw li l-persuna flimkien man-nies li huma relatati miegħu jibqgħu wkoll f'kwarantina. U l-każijiet ta' fejqan? Sa issa għatanna 2 li ġew repetitivement 2 positive samples li huma negative 24 hours apart, però tajjeb ngħidu li l-każijiet kollha huma f'qagħda stabbli, tajjeb u li hemmhekk aħna qed nibqgħu insegwuhom u anke nagħmluhom it-testijiet ħalli naraw meta jistgħu eventwalment imbagħad joħorġu wkoll pożittivi. Daphne Kassar mill-Public Broadcasting Services. Qatt hemm numru konsiderevoli ta' ħaddiema, pereżempju dawk li jaħdmu f'fabbriki u anke postijiet tal-manifattura li sa issa għadhom qegħdin iħorru x-xogħol. L-Awtorità tas-Saħħa tikkunsidra li timponi forsi miżuri iktar setti anke jekk eventwalment il-containment forsi ma jkunx ikkontrollat mod li tixtiequ, għandu wkoll domanda dwar is-supermarkets u l-ħwienet tal-merċa. Dawk mhumiex ħwienet, dawk joffru servizzi essenzjali daqstant qegħdin joperaw. Tikkonsidraw pereżempju li ddaħlu miżuri bħal perspex biex ovvjament in-nies li jkunu f'kuntatt anki ma' persuni oħra dejjem innaqsu r-riskju, għandu wkoll domanda dwar dawk il-persuni li għandhom il-coronavirus, però qegħdin id-dar. X'tip ta' kura qegħdin jingħataw, ġifieri min qed ikun f'kuntatt magħhom, ovvjament, u wkoll dwar l-swab tests. Jekk pereżempju xi ħadd li qed fi kwarantina għamel it-test u kien negattiv dan it-test, huwa obbligat li jibqa' fi kwarantina anke jekk it-test huwa negattiv u anke l-membri tal-familja tiegħu?
Sosijiet li qegħdin saqsuni ħafna nies ukoll fuq għadin. L-ewwel waħda hija nies li jaħdmu fil-fabriki, dawn aħna ltqajna wkoll ma' ħaddiema tajjeb u ma' nies li jħadmu, fejn aħna tajna dawk il-miżuri ta' rakkomandazzjonijiet li għandhom jagħmlu biex kemm jista' jkun jitnaqqas iċ-chances li jista' jkun hemm firxa ta' mard f'dawn il-postijiet, speċjalment bħalma nafu fejn ikun hemm diversi impjegati. L-ewwel waħda hija li aħna dejjem nappellaw lin-nies biex jekk huma ma jfilħux ma jmorrux għax-xogħol. Tajjeb, u anka diversi fabbriki diġà daħlu l-screening measures fejn inti persuni qabel jerġgħu jitlu għax-xogħol ta' kull ġurnata isirilhom it-testing permezz tat-temperatura, però din mhijiex dejjem infallibbli bħalma rajtu kellna diversi każijiet li ma kellhomx deni. Allura aħna għamilna rakkomandazzjoni wkoll biex isiru dak l-screening questionnaire fejn tistaqsihom lil persuni jekk għandhomx sintomi ta' kwalinkwa natura. Allura dawk huwa l-mezz li inti tista' tibda billi tnaqqas mill-virus jidħol fil-bidunet. Però wkoll aħna tajna rakkomandazzjoni ta' x'jagħmlu fuq il-post tax-xogħol, speċjalment li inti jkollok in-nies li kemm jista' jkun joqogħdu l-bot minn xulxin anke fuq il-post tax-xogħol. U l-fatt li pereżempju fil-break ma joħorġux kollha flimkien. Tajjeb, ukoll li pereżempju inti fil-break kemm jista' jkun x'in joħorġu barra u mhux joqogħdu f'kamra waħda li jkunu żgħar. Dawn huma kollha miżuri aħna qegħdin nieħdu. Fis-supermarkets ukoll, is-supermarkets huwa essenzjali li kellu huwa importanti ħafna, infatti huwa fejn aħna qegħdin naħdmu magħhom, qegħdin naħdmu wkoll biex dawn is-supermarkets kemm jista' jkun in-nies li jkunu at any one point in time fis-supermarkets kemm jista' jkun jonqos, però rridu nifhmu li jekk inti billi għaddejt mill-supermarket ale u kont fejn persuna oħra billi għaddejt minn ma ġembu anke jekk ikun ma jiflax dak il-persuna mhux se tittieħed minnu tajjeb. U anke għamilna miżuri wkoll u pariri tagħna anke cash point għandu jsiru wkoll li jkun hemm distanza milli jkun wieħed mal-ieħor u anke kif jista' jiġi protett il-kaxxir li jkun qiegħed iħallas. Iba minn hekk ukoll aħna qegħdin ninkoraġġjaw ħafna wkoll is-supermarkets biex isaħħu iktar l-internet shopping, ġifieri li inti jkollok il-home deliveries għaliex hemmhekk tista' tnaqqas ħafna nies li milli għandhom għalfejn joħorġu. Dik hija xi ħaġa li importanti ħafna. Semmejna fuq swab test tajjeb ta' nies li jkunu qegħdin fil-kwarantina. Ġifieri inti għandek persuna li qiegħed f'kwarantina pereżempju għaliex sifer barra minn Malta. Ġieli konna sitwazzjonijiet fejn ikollhom ċertu sintomi u aħna nagħmluhom it-test u dan joħroġ negattiv. Ġeneralment dik tkun sitwazzjoni fejn jista' jkun virus ieħor li jkun qed jaffettwa lil persuna għaliex hawn ħafna viruses madwarna u ma jkunx il-COVID. Allura inti dak il-14 days ta' kwarantina xorta trid tibqa' bihom għaliex inti għandek iċ-ċans li jista' joħroġlok il-COVID minħabba espożizzjoni li kellek barra minn Malta wkoll. Fuq nies li qegħdin ikunu pożittivi u aħna noħduhom id-dar, jew għaliex mill-ewwel minn meta jiġi diagnosed il-pazjent bħala confirmed naraw li s-sitwazzjoni tiegħu hija tantija tajba, ikollok pazjent li huwa kooperattiv, allura inti dajt mala dan il-pazjent nista' nżommu d-dar. Però huwa importanti ħafna u aħna nagħtu linji gwida u anke għandna videos għaddejjin biex dawk il-komplement tal-familja li qegħdin fil-istess dar mal-persuna dawn importanti jibqgħu f'kwarantina jiġifieri ma jistgħux joħorġu, però wkoll nipproteġuhom billi ntuhom il-pariri ta' x'għandhom jagħmlu huma biex jevitaw li jkollhom kuntatt kemm jistgħu ma' dak il-każ li huwa pożittiv. Rridu niftakru li sakemm tiġi diagnosis dawn kienu diġà esposti l-komplement tal-familja, però sala darba inti ikun konfermajtu l-każ, importanti kemm jista' jkun joqogħdu l-bot ħalli ma nkonnux nistgħu nkomplu nesponuhom. Prof. Gawċi, mill-107 cases, issa kemm tela l-ammont ta' persuni li qed jinżammu d-dar? Għandna numru ta' każijiet ġifieri dawn il-każijiet li ħarġu llum aħna nagħmluhom clinical assessment tajjeb li biex naraw x'inhi l-qagħda tagħhom, nagħmlu wkoll assessment tal-persuna kemm huwa kooperattiv, jiġifieri jekk naraw li persuna huwa kooperattiv dan tgħid mela jien nista' nżommu d-dar, niftakru dejjem ukoll dawn ikun qegħdin fil-kwarantina fil-lista li jkunu qegħdin iduru l-ispetturi tas-sanitarji flimkien mal-pulizija wkoll. Ġifieri hemmhekk ikun qed ikollhom spot checks ukoll biex inkunu żgur li dawn qegħdin jibqgħu f'kwarantina. U wkoll nagħmlu assessment ukoll tal-dar tagħhom, jiġifieri jekk inti tara li fil-dar tal-persuna jkun hemm xi ħadd li pereżempju anzjan jew inkella jkollu l-immunità tiegħu li hija baxxa, hemmhekk aħna nħossu li persuna m'għandux imur f'din id-dar sakemm dak il-persuna ma tistax toħorġu x'imkien ieħor. Ġifieri dan huwa assessment li nagħmlu. U bekk aħna għandna numru ta' każijiet li qegħdin jiżammu l-isptar ma' tedej.
Għandna numru ta' każijiet oħra li qegħdin jinżammu fl-isptar ieħor li għandna fejn jinżommu l-pazjenti, imma għandna numru ieħor li dejjem issa qiegħed jikber li qegħdin jinżammu propri fid-dar tagħhom. Tajjeb ngħidu wkoll li dawn li qed jinżammu fid-dar tagħhom, il-kura tagħhom tibqa' għaddejja wkoll. Għaliex dawn hemmhekk hemm kuntatt kuljum mal-tobba mill-kura primarja li qegħdin jagħmlu xogħol tajjeb ħafna fejn inti hemmhekk il-pazjenti nkun qegħdin nimmonitorjawhom biex naraw il-għada klinika tagħhom. Iva, kulħadd jinstab fi stat ta' saħħa tajba fejn is-sintomi huma ftit, tajjeb, u għandna dak l-anzjan li għadu bin-pneumonia, ġifieri dak nistennew li jdum ftit sakemm jieħu l-kura neċessarja. Sir, hemm xi clusters partikolari identifikati f'xi lokalitajiet partikolari jew postijiet tax-xogħol. Mistoqsija oħra it-trend s'issa turi li qed jiġi maneġjat relattivament tajjeb il-dimxija. U għandna mistoqsija wkoll kunsilliera ma jafux jekk għandhom xibqgħu jiltaqgħu meetings li jagħmlu kull ġimgħa u anke l-knejjes għandhom xibqgħu miftuħin għax huma għalkemm waqfu l-qudies in-nies xorta jistgħu jmorru fil-knejjes. Importanti, meta ħamilna naqra l-epidemioloġi tagħhom nafu li dawn il-cases huma mferxin ma' Malta kollha. Huwa diffiċli tagħmel mapping ta' dis-sitwazzjoni f'Malta li hija żgħira fejn inti għandek ħafna nies li jiltaqgħu ma' ħadd ieħor. U anke s-sitwazzjoni fejn inti qatt għandek pereżempju familja u tfal tagħhom meta jiżżewġu m'għadhomx bħal qabel jibqgħu jgħixu fl-istess lokalità. Allura l-kuntatti huma varji ħafna huwa diffiċli li inti tgħid hemm lokalità partikolari fejn hemm iktar numru ta' każijiet. Bħala postijiet ta' xogħol huma varjati ħafna fejn jiltaqgħu li jiġri inti kollok ġeneralment post ta' xogħol fejn ikun hemm iktar każijiet għaliex ikollok persuna li mingħajr ma kien jaf forsi jkollu sintomi li huma ħfif ħafna jkun mara x-xogħol jew inkella jkun mara x-xogħol ġurnata u mbagħad bdew bis-sintomi l-għada. U il-Konsillu Lokali, mhux Konsillu Lokali biss, imma kwalinkwa nies li jagħmlu meetings tajjeb, aħna qed ninkoraġġuhom biex fejn jistgħu illum għandna faċilitajiet ta' teleconferences, audio conferences, fejn nistgħu ejja nagħmlu dawk il-mezzi ta' komunikazzjoni bejnietna li xorta meetings jaħdmu. Aħna palissa għaddejjin meetings li qabel konna nsifru morru għalihom qegħdin għaddejjin regolari billi nagħmluhom dawn b'audio conferences u anke teleconferences ġifier il-kontatt xorta qiegħed hemmhekk ma jkollokx il-kuntatt fiżiku li huwa importanti li bħalissa għandna innaqsuh kemm nistgħu. L-istess il-knejjes ukoll ċertu laqat ukoll huwa importanti li fejn jistgħu jekk ikunu numru ta' nies flimkien għandhom jitnaqsu nużaw mezzi ta' komunikazzjoni oħra biex kemm jista' jkun inti tnaqqas il-kuntatt ma' persuni oħrajn. Mela, bħala trend aħna qegħdin naraw li trend tila l fuq bil-mod il-mod tajjeb hija xi ħaġa li stennejnija. L-importanti li aħna kemm jista' jkun nikkontrollaw din it-trend li tila l fuq. Palma qegħdin taraw ukoll anke fir-rendikonti li qed nagħtikom ta' kuljum, qegħdin naraw li ħafna mill-każijiet li qegħdin ikollna qegħdin ikunu clusters ta' każijiet. Jiġifieri dawk inkunu sibnihom aħna. U allura jekk inti tieħu l-index cases biss ġifi l-original case, in-numru jkun ħafna inqas, però aħna dan qed nagħmluh u importanti li nsibuhom dak il-każijiet ħalli dawn il-każijiet infushom inkunu għamilhom l-isolation mill-ewwel. Hawnhekk f'da d-direttorat għaw ħafna tobba ta' saħħa pubblika li qegħdin jaħdmu tajjeb ħafna, għandna team li qegħdin fuq il-helpline tajjeb għandek il-helpline li hemmhekk jibda jidentifika l-każijiet. Għandek team ieħor li qegħdin fuq il-case management li b'kull każ li jiġi pożittiv jieħdu dan l-informazzjoni, din l-informazzjoni kollha li qed antikom ta' kuljum jiena ġejja minn dawn it-tobba li qegħdin jaħdmu fuq dan il-każijiet. U mbagħad għandek team ieħor li jaħdem fuq il-contact tracing. U mbagħad hemm il-kuntatt ma' l-isptar fejn hemm il-casualty, hemm ukoll tobba u n-nurses u l-istaff kollu li jaħdem tal-Infectious Diseases Unit u anka l-isptarijiet privati li qegħdin naħdmu fil-qrib magħhom. Ġifieri huwa tim kbir ħafna li jaħdem kollha flimkien u hawnhekk nirringrazzjahom tal-għajnuna ġifieri l-poplu Malti jirringrazzja l kulħadd ta' din l-għajnuna kollha. Professor Gauci, I have two questions. First question is with regards to the fact that one of the problems that many people might be facing is solitude. As we know, there are many people who live alone, and here I'm not just referring to elderly people, but everyone, who are going through a very difficult time, as obviously living alone can get eventually lonely and can also unfortunately affect one's mental health.
what are your comments on the situation and maybe what are your recommendations for such people? Dinja xi ħaġa li stennejnija u infatti fil-miżuri tagħna li qegħdin nieħdu bil-mod il-mod din qegħdin inżommuha wkoll f'moħħna għaliex iridu noqogħdu attenti wkoll minn din is-sitwazzjoni. Aħna qed ninkoraġġixxu l-membri tal-familja jew inkella nies li huma ġirien ukoll li jistgħu jagħmlu kuntatt speċjalment mod telefoniku jew inkella min ikollu wkoll permezz ta' Skype. Jiġifieri qegħdin naraw ukoll xi ħaġa sabiħa li inti anke tara tfal stess bejniethom pers li issa m'għandhom skola ukoll qegħdin għaddejjem bil-komunika flimkien. Din hija xi ħaġa li hija importanti ħafna. Barra minn hekk ukoll nifhmu li jista' jkun hemm mental health issues u dak preparati għalihom qegħdin insaħħu t-tim tagħna ta' support ukoll min-naħa ta' mental health, però anke meta n-nies iċemplu l-111 ukoll fejn naraw li hemm bżonn ukoll nistgħu ngħadduhom lil tim ta' psychologist u psychiatrist li jistgħu jagħtu wkoll dak is-support li hemm bżonn ukoll fuq it-telefon lil persuni. My second question is with regards to the employees who are working on the front line at banks who are showing a great concern when it comes to interacting with clients, because obviously as an employee they wouldn't know whether the client is infected or not. And yes, although there is the glass within the bank that is sort of a protection between the employee and the client, documents are still being touched and still being given to one another. Maybe you can tell us what can be done in such a situation? Infatti aħna kellna komunika wkoll mal-banek biex naraw kemm jista' jkun naraw li dawk il-miżuri ta' fejn inti għandek il-kaxxir manka fejn imorru għal pariri dwar xi konti bankarji ukoll hemm ikun hemm il-protection għal ħaddiema wkoll. L-enfasi jibqa' li nies li jkunu ma jfilħux m'għandhomx joħorġu ma jmorrux dawn il-banek u anke tajna rakkomandazzjoni wkoll biex kemm jista' jkun innaqsu dawk il-queues li qed ikun hemm barra. Barra minn hekk ukoll l-appell huwa li llum tista' tuża modi elettroniċi kif inti tista' ġib il-flus u anke tikkomunika u anke tħallas ċertu affarijiet li huma mingħajr ma actually jkollok bżonn il-flus f'idejk. We've received quite a few complaints from COVID-19 patients who were transferred to the private hospital regarding their care, for example, not being seen by doctors. Is there anybody who's checking to make sure that standards are being adhered to? Yes, Iva, għedin naraw li standards tal-kura għedin jibqaw jiġu segwiti u koll, u rridu niftakru li il-private hospital fejn għedin nżommu numru ta' pazjenti huwa extension tal-infectious diseases unit. Iġvi tobba li għanna fl-infectious diseases unit ta' Mater Dei, emmek kuna għedin jisegwu koll il-pazjenti tagħna, ġifi tobba li għedin jikkuraw huma tobba mill-isptar tagħna stess. What is the status of patients in the ITU? He's in a very good state of health. What sort of medication are people at home taking for the coronavirus? Is it just paracetamol or something else? Mela, inti il-coronavirus type, il-COVID-19, bħalma rajtu ħafna mill-pazjenti għandhom l-sintomi li huma minimi ħafna drabi, sakemm isiru l-hom it-testijiet u joħroġ pożittiv, ħafna drabi s-sintomi jkunu naqsu. F'dawk il-każijiet huma biss ta' symptom relief, tajjeb, fejn għandek dan jitieħu paracetamol, fejn għandek ċertu sintomi għandek ukoll fejn affarijiet oħra tista' tieħu għas-sintomi. Però bħalma nafu barra Malta qegħdin isiru trials tajjeb u aħna wkoll tlabna li nkunu parteċipi ħalli jekk ikollna xi pazjenti li għandhom bżonn jieħdu minn ċertu mediċini li propju ġibnihom ukoll għandna minnhom li tużhom għal kundizzjonijiet mediċi oħrajn, hemmhekk aħna nkun nistgħu wkoll noffru dan it-trattament lil pazjenti. Just one more question, please. People who have social gatherings at home, could you explain whether this is still risky? Mela, Iva, aħna qegħdin nagħmlu rakkomandazzjoni u n-nies nappellawhom biex ma jnaqdux flimkien id-dar, tajjeb, importanti li inti żżomm mal-istess membri tal-familja li għandek fid-dar tiegħek. Għaliex jekk inti ħadibda ġib membri oħra tal-familja hemmhekk inkun qed impoġġu lil kulħadd f'riskju. Kemm huwa n-numru ta' każijiet fejn għadkom ma tafux min huwa s-sors, allura jista' jkun il-persuna qed tiġri barra. U f'dan il-kuntest għadu kmini biex nitkellmu dwar meta ħajkun hawn il-pik tal-każijiet? Iva, aħna bħalma qegħdin taraw numru ta' każijiet li għandhom local transmission bil-mod il-mod qegħdin jiżdiedu, bejt ieħor jisek għandek 20% li huma local transmission, però nistennew li jista' mbagħad jibdew jiżdiedu bil-mod. L-importanti għalhekk aħna qegħdin nagħmlu dal-miżuri ta' social distancing lin-nies li l-iktar vulnerabbli qegħdin ngħidulhom joqogħdu ġewwa u l kulħadd kemm jista' jkun ma jkollux kuntatt
iktar minn dawk il-membri tal-familja tiegħek għaliex inti qiegħed fil-komunità u jkollok close contact ma' xi ħadd għandek iktar ċans li tiltaqa' ma' xi ħadd li aħna għadna ma qbadniex allura ma nkunux poġġejnieh f'iżolazzjoni. Il-pik, Iva, għadu kmini, aħna għadin naraw li l-pik tibqa tiela bil-mod, nilħu il-pik nkunu nafu biss meta mbagħad nerġgħu nibdew niżlin bħala numru ta' każijiet.